Il-kap eżekuttiv ta' Teatru Manuel Edward Zammit għal ftehim kollettiv ġdid li kien iffirmat illum ikopri perjodu ta' 5 snin u ser ikun implementat b'effett mill-ewwel ta' Jannar tal-2025. Spjega kif qed tingħata priorità lis-saħħa mentali fejn għall-ewwel darba Teatru Manuel ser ikollu uffiċjal għas-saħħa mentali li jkun imħarreġ biex jagħti l-ewwel għajnuna fis-saħħa mentali lill-impjegati. Aspetti oħrajn koperti bil-ftehim ser ikunu t-tissieħ ta' sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol u taħriġ tal-ħaddiema u impjegati. U benefiċċji ġodda u ideat ġodda illi jistgħu jkunu ta' benefiċċju għal l-impjegati u l-membri tal-istaff. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja qal li b'dan il-ftehim se tkun qed tingħata priorità lis-saħħa fuq il-post tax-xogħol, bżidiet fil-pagi tal-ħaddiema fejn se jkunu rikonoxxuti għal abbiltajiet, ħiliet u snajja, inċentivi u bonusi speċifiċi. Fl-istess waqt qal li ser ikomplu jkunu msaħħa l-miżuri favur il-familja. Ġi fi żmien eżatt propizju fejn aħna għandna kif iffermajna ftehim kollettiv il-kbir li jkopri l-ħaddiema kollha taċ-ċivil u għal daqstant mill-ewwel allinjajna l-pagi ma' dawk mas-setturi kollha tal-ftehim kollettiv il-kbir. Il-Ministru responsabbli għal Wirt Nazzjonali l-Art u Gvern Lokali Owen Bonici spjega kif b'dan il-ftehim il-ħaddiema ser ikunu intitolati għal 10 tim lif kulturali fis-sena. Meta jkunu magħżula sabiex jirrappreżentaw lil Malta f'attivitajiet kulturali kemm f'pajjiżna kif ukoll barra minn Malta. Apparti dan, impjegati li jkunu qed jirrappreżentaw lil Malta f'attivitajiet sportivi jingħataw lif speċjali skont skemi maħruġa minn Sport Malta. Dan il-ftehim qal ser iwassal ukoll sabiex l-impjegati jingħataw lif speċjali biex jakkumpanjaw lil marthom jew żwieġhom jew partner barra minn Malta fuq kursijiet imħallsa mill-Gvern jew fuq xogħol tal-Gvern. Dr. Bonici qal il-ħaddiema tat-teatru li ammontaw għal 34 fuq bażi full-time u 20 oħrajn part-time jaħdmu f'ħinijiet atipiċi fit-tmiem il-ġimgħa festi u meta l-persuni u l-familji jkunu qegħdin jistrieħu jiddevertu. Għallu xieraq li l-ħidma u d-dedikazzjoni tagħhom lejn l-art u l-kultura tkun ikkumpensata kif jixraq.